I
Cine e adică Chedbat a fost sale? Gesù Nazareno, sultan al Lut. În badam Museua, dar nu o insult al Consiliu al Poplu Gollu. Dik il-kidba hemm bżonn li titneħħa. Ma jaqbilx il-naħħu aħna stess. Pilatu missu kiteb. Il-Nazareno qal jienu sultan tal-Lut. Din il-libsa maħduma bl-idejn, bieġa waħda. Ħassna naqsmu għam. Jien għandi d-dammi nilabu għalija. Inta fuq is-salib, jekk għadek tagħmel il-mirakli, għamel wieħed miegħi forsi nirbaħ jien. Kien veru re ta' Izraeli. Inżennu fuq is-salib u nemmnu fih. Int li qed li tħodd it-tempju u terġa' tibnih fi tliet ijiem. Eħles lilek innifsek. Isimgħu, fuq is-salik u jwieħed il-ġenna.
dopo. Ħana raw jiġi xi ħelsu minn fuq is-salik. Ridi dalma bolla. Ruhi.